Rebħa storika oħra għal Jonathan Ferris wara li t-Tribunal Industrijali sab li kien tkeċċa mill-FIU inġustament u għalhekk ordna li l-istess FIU taddilu kumpens ta' 20,000 euro. Il-Tribunal sab li l-eks uffiċjali kien fil-pożizzjoni ta' manager kien tkeċċa b'mod diskriminatorju u inġust. Iċ-Chairman ta' Tribunal Anna Malija qalet dan fid-dawl ta' tkeċċija ta' Ferris mill-Financial Intelligence Analysis Unit li ma impjieg ġie terminat fl-2017. Ferris kien ippreżenta proċeduri quddiem it-Tribunal Industrijali kontra ċ-Chairman tal-FIU ta' dak iż-żmien Peter Gregg fejn sostna li kien suġġett għal trattament diskriminatorju. Ferris sostna li kien hemm raġunijiet politiċi wara tkeċċija tiegħu u għalhekk sofra diskriminazzjoni. Fuq il-bażi tal-provi mresqa t-Tribunal laqa dik it-talba billi osserva li l-kollegi ta' Ferris fl-FIU ma kinux iffaċċjaw l-istess destin. L-inkwit beda meta ħarġu fil-beraħ rapporti tal-FIU dwar suspett fuq il-Bank Pilatus kien hawn meta Ferris ma kienx aktar fdat kontrarjament għall uffiċjali sħabu. Fit-2 ta' Mejju tal-2017 jumejn wara li raq ir-rapport ta' Pilatus, Ferris ingħata istruzzjonijiet biex jevita kull investigazzjoni li tikkonċerna l-bank. Is-superjuri tiegħu sostnew li kellu konflitt ta' interess peress li kien investiga u arresta lill-eks impjegata tal-Pilatus Marija Efimova għal allegat frodi fil-konfront tal-bank. It-Tribunal naqas milli jifhem kif l-FIU sostniet li ma kienx sodisfatta bil-prestazzjoni ta' Ferris, iżda fl-istess ħin żammewh bħala kap anke meta bdew il-leaks.